Żagħżugħ, Żagħżugħa, Żagħżagħ. If kam iħawdu dawn? Iż-żgħażagħ mhux iħawdu, iż-żgħażagħ trid tifhimhom. U anki lajn fil-kelma żgħażugħ trid tifhimha. U mbagħad ma tiżbaljax. L-ewwel nett, il-kelma żgħażugħ fija żewġ għajnijiet, waħda silenzjuża u l-oħra tiġi bil-ħoss fl-aħħar. Nimxu fuq il-kelma karkur. Kar-kur. Mela, żgħażugħ blajn ukoll. U l-femminil kar-kura. Mela, żgħażugħa. Blajn ukoll. B'żgħażugħ waħdu u żgħażugħa weħedha m'hemmx inkwiet. L-inkwiet jidħol meta jsiru ħafna. Ħafna krakar. Mela ħafna żgħażugħ. U hawnhekk lajn għamlet parre u qabżet post aktar il-qudiem. Żgħażugħ, żgħażugħa, eżi żgħażagħ. Saħħa!